Bosta siġar maturi tul il-fortifikazzjonijiet ta' Marsa Mxett inqataw bħala parti minn dawk li qed jissejħu xogħlijiet ta' tisbieħ. It-tneħħija ta' siġar tidher li parti minn proġett mill-Grand Harper Regeneration Corporation GHRC li qed jaġġorna il-bankina miswar ta' Marsa Mxett u t-toroq ta' San Bastian fil-Belt Valletta. Dan bħala parti mir-riġenerazzjoni tal-Valletta. Fi frar li għadda meta nħarġet offerta xogħlijiet il-GHRC insistiet li kienet inkonsultat ma' esperti u ġabet permess mill-Awtorità tal-Ambjent biex tkun tista' tagħmel dan kollu. Ir-residenti li tkellmu ma' Net News qalulna li jinsabu diskustati b'dan l-atteġġjament tal-awtoritajiet li qed jaraw x'jagħmlu biex iqaċtu kull siġra li hawn f'Malta. Huma saħħu magħna li inutli tħawwilhom x'imkien ieħor u inutli li jitħawlu siġar ġodda għaliex ħafna minnhom jieħdu madwar 30 sena biex jikbru f'siġar maturi kif kienu dawk li tqaċtu. Ix-xogħol fuq dan il-proġett imsemmi ta' tisbieħ beda fl-aħħar xhur.